Fil-qasam tas-saħħa u l-anzjani il-budget tas-sena d-dieħla jinkludi għadd ta' proposti riċiklati u oħrajn li ħarab għal kollox mill-li jmiss. Fost dawn l-ebda referenza mill-Ministru tal-Finanzi dwar loti ta' 3 sptarijiet pubbliċi l-Stewart Healthcare, partikolarment kemm dan il-ftehim se jkun qed ifisser finanzjarjament tal-pajjiżna matul is-sena d-dieħla. Minflok, kawża ta' dan il-kuntratt skandaluż matul is-sena d-dieħla, il-Gvern ta' Roberta Bela se jkollu jikri faċilitajiet addizzjonali għal kura kontra l-pandemija tal-coronavirus. Barra minn hekk se jkollu jixri qatt ta' sodot tal-anzjani fi sptarijiet pubbliċi u privati. Dan meta l-Gvern seta' faċilment juża l-Isptar San Luqa, l-Isptar Keringrek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal dan il-għan. Sa dan it-tant, anke f'dan is-settur sensittiv, il-budget 2021 għandu għadd ta' wedjiet riċiklati. Fosthom l-isptar ġdid tal-kura psikjatrika akuta, rib l-isptar Mater Dei, l-modernizzar tal-isptar Monte Carmeli, il-bini ta' dipartiment ġdid tal-outpatients fl-isptar Mater Dei u l-modernizzar taċ-ċentri tas-saħħa. Kollha wedjiet li jenna nisimgħu dwarhom għal diversi snin. Il-budget ta' sena d-dieħla jinkludi wkoll qatt ta' wedjiet ikkopjati minn inizjattivi li ilu jenfasizza dwarhom il-Partit Nazzjonalista. Dawn jinkludu programm edukattiv fost l-oħrajn dwar l-obeżità fit-tfal u żgħażagħ. Barra minn hekk, il-Ministru tal-Finanzi qal li jrid jara li l-anzjani jibqgħu fil-komunità. Ħidma li gvern wara l-ieħor immexxi mill-Partit Nazzjonalista ra li jwettaq biex ħadd ma jibqa' lura.